Mhux veru illi appartamenti tal-housing soċjali fis-Siġġiewi għadhom fi stat xell. Sosna dan mal-ġurnalisti tnejn wara nofsinhar il-Ministru Rodrik Galdes brabta mal-fatt li fl-aħħar reġistru elettorali tfaċċaw 99 persuna reġistrati fuq binja fis-Siġġiewi illi sissa ċertament mhix abitabbli bħalma jiġdu filmati miġbuda minn News. Mhuwa vera xejn li huwa in-shell form. Dawn tlestew intefu l-flus, mhuwa vera xejn li huwa in-shell form. Dawn tlestew intefu l-flus. Rabta ma' dan il-Partit Nazzjonalista fetaħ rikorsi fil-qorti bilan li r-reġistru elettorali għall-elezzjonijiet ġenerali kif ukoll għall-Kunsilli Lokali u tal-Unjoni Ewropea jiġi rivetut minnu fih. Mistoqsim il-ġurnalisti Galdes saħaq li fejn tivvota ma tantx tagħmel differenza l-elezzjonijiet tal-Unjoni Ewropea fejn bl-aktar mod frank f'dak il-waqt injora l-kollox l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Ta' nitkellmu fuq elezzjoni tal-MPs, tivvota San Pawl il-Baħar, tivvota Għawdex, tivvota Siġġiewi, ma tagħmel l-ebda differenza. Intant, b'mod mill-aktar surreali Galdes saħaq illi il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern qatt ma qassam housing soċjali bil-Ministru Donna Nesa il-housing soċjali fl-Imsida, Bormla, Birkirkara, Furjana, Valletta, Pembroke, Imġar u Birżebbuġa parti l-housing affordabli fil-Fgura, Ħallija, Mqabba, Awra, Rendi, Siġġiewi u Żurrieq. Dik mistoqsi dwar il-fatt li l-applikazzjonijiet ta' 99 persuna fis-Siġġiewi ġew proċessati mill-istess persuna Galdes saħaq li dan mhux kompitu tiegħu iżda ta' minnu responsabbli minn Identity Malta, ċoe il-Ministru Byron Camilleri. Kombinazzjoni imma li tlestgħu mill-istess persuna l-applikazzjonijiet. X'għandu x'jaqsam? Jiena m'għandix naqsam mal-ID Malta. Irrid nistaqsija lill-Ministru Byron Camilleri. Jiena li interessani li jsir il-proċess. Intant, mistoqsi biex iwieġeb dwar l-isqarrija u l-kundanna tal-INSL u 22 għadda studenteska oħra fejn kritikaw l-attak tal-Gvern fuq il-ġudikatura, Galdes issokta bl-istess kritika. L-estensjoni ma' estensjoni ta' 4 snin u nofs. U Alla jbierek l-inkjesta tiġi imlestija finalment fid-data meta nħarġu nominazzjonijiet għal-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali u tal-MPs hemmhekk wieħed għandu jistaqsi dawn l-affarijiet. L-INSL u 22 għadda studenteska però ikkundannaw dan l-aġir tal-Gvern li qed jiżvaluta x-xogħol tal-ġudikatura. Ma taħsibx li il-Gvern qed jagħmel ħażina hekk. Il-Gvern għandu dritt li jistaqsi bħala il-bilanċ tal-poter bejn l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom ukoll, imma bħala Gvern ukoll iridu nistaqsu għan-nom tal-poplu, iva fejn jintefqu l-flus f'dak ir-rigward, iva kux il-ġustizzja qed tkun verament il-ġustizzja. Francesco Catania, Net News.